Fiġni li nsibu fl-imqabba, emma fkar kem xejn żgħir li jfakkar personaġġ li għalkemm huwa magħruf minn diversi persuni fil-verità huwa kemm xejn minsi. Dan kien Michelangelo Sapiano, arluġġar prim u magħruf għall-kapaċitajiet tiegħu. Dan il-mafkar kien iġi mwaqqaf mill-Kunsill Lokali tal-Imqabba. Imwieled fl-1826 fl-Imqabba, Michelangelo kien mill-ewwel wera li huwa tajjeb fil-mekkanika. Missieru kien bagħtu jitgħallem is-sena ta' Mastru Daxxa, iżda minn flok spiċċa biex tħajjar jitgħallem kif isewwi u jagħmel l-arloġġi. Kien għad kellu biss 14-il sena meta fetaħ ħanut tiegħu u beda jsewwi l-arloġġi. Probabilment, l-ewwel biċċa xogħol kbira li kien għamel kien li rranġa l-arloġġ tal-parroċċa tal-Imqabba. Biċċa xogħol li jidher li arluġġara oħra kienu qataw qalbhom minnha. Interessanti huwa l-fatt li meta sar dan l-arloġġ, għall-ewwel darba fis-seklu 18, kien sewa 174 skud. Michelangelo Sapiano offra li rranġah u ma rridx li jitħallas tax-xogħol li kien għamel. Iżda l-parroċċa ħasbet biex tagħtu 200 skud bħala ringrazzjament tal-ħidma tiegħu. Wara li rranġa l-arloġġ u ġabu jaħdem, meta arluġġara oħra b'aktar esperjenza minnu ma rnexxilhomx. Ma setax jonqos li wara li jagħmel din il-biċċa xogħol, ir-reputazzjoni tiegħu kibret mhux ħażin u xterdet ma' kull imkien. Li tirranġa l-arloġġi diġà hija kapaċità, iżda Michelangelo beda jagħmilhom ukoll. Is-seklu 19 kien offra opportunità biex ikun hemm suq għal xogħlijiet li forsi snin qabel kienu konsidrati bħala lussu. Arloġġ tal-but li għamel Michelangelo fis-sena 1857 kien ingħata ġieħu premju mis-Soċjetà tal-Arti, Manifattura u Kummerċ. L-ewwel arloġġ kbir li huwa għamel kien għall-parroċċa tal-Gudja fl-1860. Anka dan żdiedlu l-fama tiegħu. Bħalma jgħidu, minn hemm il-quddiem Michelangelo ma ħaris lura u kellu diversi ordnijiet għall-Knejjes ta' Malta u Għawdex. Jekk nagħtu ħarsa lejn l-arloġġi ta' Knejjes li huwa għamel, naraw kemm kien prolifiku fil-ħidma tiegħu. Fil-fatt huwa magħruf li għamel 21 arloġġ kbir għall-Knejjes kemm parrokjali kif ukoll oħrajn li mhumiex. Barra minn dawn kien hemm arloġġ ieħor għall-Knisja ta' Santa Katarina fil-Belt Eġizzjana tal-Ixandra. Dan l-arloġġ kien infaħħar minħabba l-kwalitajiet tekniċi li kien fih. Biċċa xogħol oħra li kien ġi mqabba jagħmel Michelangelo Sapiano fl-1894 kienet li ġi kummissjonat mill-Gvernatur Ingliż ta' dak iż-żmien Arthur Leon Fremantle. Dan talab lil Sapiano biex l-arloġġ li hemm fil-bitħa tal-palazz fil-Belt Valletta li huwa minn żmien il-Gran Mastru Pinto ikun irranġat ħalli ma jibqax idoq matul il-lejl. Sapiano beda jaħdem fuqu u kien irnoxxilu li jwaqfu milli jdoq bejn 8 ta' filgħaxija u 6 ta' filgħodu. Michelangelo Sapiano kien ippremjat diversi drabi minnaqdiet kemm Maltin kif ukoll barranin. Kien magħruf bħala il-fenomenu Malti tal-mekkaniżmu. Sapiano kien iżewweġ f'ħalluqa u mar joqgħod f'dan ir-raħal sakemm miet fis-sena 1912.